Għal 5 sena u b'investiment ta' aktar minn €1,000,000 se jerġa' jingħat internet b'xejn lill-istudenti waqt l-istudji post-sekondarji tagħhom. L-istudenti li wkoll huma eliġibbli għal stipendju u jkomplu jistudjaw wara l-età obbligatorja fl-iskejjel tal-Gvern, dawk indipendenti u dawk tal-Knisja, inkluż dawk vokazzjonali tal-MCAS u l-ITS, se jgawdu minn internet b'xejn għal sena. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni Clifton Grima. L-għajnuna se tingħata forma ta' vouchers ta' €300 li ser jibdew jitqasmu f'nofs Lulju u jkunu jistgħu jissarfu sal-aħħar ta' Settembru li ġej. Il-Ministru qal li bl-implementazzjoni minn ġdid tal-miżura s'issa sar investiment ta' aktar minn €5 miljun li minnhom gawdew il fuq minn 7,500 student. Flimkien ma' inizjattivi oħrajn din il-miżura qiegħda tiġi adottata biex tgħinu tħeġġeġ aktar żgħażagħ ikomplu bl-istudji tagħhom. Qegħdin nagħtu l-opportunità lil aktar minn 3,000 student illi jistgħu jkollhom l-internet b'xejn. Qegħdin nitkellmu dwar dawk l-istudenti li jkomplu b'mod immedjat wara dik li hija l-età obbligatorja, ċewe wara il-year 11, u allura din hija inizjattiva oħra, għajnuna oħra, support ieħor li permezz tiegħu qegħdin nuru lill-istudenti tagħna li aħna magħhom fil-perkors edukattiv tagħhom. One News tkellem ukoll ma' Josephine Sultan, assistent direttur fil-Ministeru għall-Edukazzjoni, li qaltilna li se tintbagħat forma lil kull student li huwa eliġibbli. Hawnhekk jistgħu jażlu kwalunkwe skema offruta mill-fornituri lokali. Importanti li meta l-istudenti tagħna jirċievu l-vouchers, importanti li jsarfuha sal-aħħar ta' Settembru, inkella din ma tibqax valida il-proċess jingħalaq. Ġifieri dawn se jkollhom minn tal-inqas xahrejn żgur biex isalfu din il-voucher. Irrid ngħid ukoll li trid tintuża għal internet, però jista' jkun ukoll li jużawha għall-internet tad-dar. Iżjed informazzjoni dwar l-inizjattiva tista' tinkiseb fuq il-linja tat-telefon 153 153 u b'email fuq internetvouchers.meyr@gov.mt.